Il-Gvern irnexxielu jsib sistema azzjoni ta' impjieg alternattiv għal 110 ħaddiema tal-kumpanija Arrow Pharm li għandhom l-impjieg tagħhom fil-periklu. Dawn il-ħaddiema jistgħu jiġu ssensjati mis-sezzjoni tal-ippakjar fħalfar minħabba deċiżjoni ta' ristrutturar li ttieħdet minn barra sentejn ilu. Il-Ministru responsabbli mill-ekonomija, investiment u l-intrapriżi żgħar Chris Cardona stqar waqt Waqt Breakfast li minn meta ħarġet l-aħbar il-ġimgħa li għaddiet, bdew mal-ewwel taħdidiet dwar il-futur ta' dawn il-ħaddiema u l-familji tagħhom. Bdejna minnu fih sensiela tal-qal man-numru ta' industrialisti u lenin u anke mal biex ngħidu rappreżentanti għoljin ħafna fil-Kamra tal-Kummerċ u fil-Trade Unions tentattiv. Li dawn il-110 persuna fl-eventualità ovvjament li jispiċċaw minn mal-kumpanija jingħataw impjieg alternattiv. Nofs dawn il-ħaddiema kienu ffokati fuq xogħol manwali u se jiġu assorbiti mis-settur privat. Il-Ministeru ħoloq task force apposta biex jitnaqsu kemm jista' jkun il-problemi li l-ħaddiema kienu se jaffaċċjaw. Għada se naqqa task force speċifikament fuq din il-kwistjoni bil-parteċipazzjoni anke tal-union li tirrappreżenta l-ħaddiema u il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol minħabba li ovvjament qed ninvolvu wkoll l-Employment and Training Corporation. Il-Ministru Cardona spjega li ma kellux kontroll fuq id-deċiżjoni tal-istrutturar li ttieħdet mill-kumpanija taħt amministrazzjoni preċedenti. Però sitwazzjoni kif żviluppat fl-Arrow Pharm ma kellix kontroll fuqha bħala gvern, hija kwistjoni li bdet primarjament wara li fl-2012 il-kumpanija Watson akkwistat l-Actavis. U hija wkoll kwistjoni li titfadawl fuq kemm il-kompetittività industrijali f'pajjiżna tħallit tiddeteriora fl-aħħar snin. Nhar l-erba' li għadda l-Arrow Pharm ħabbret li wara li l-kumpanija Actavis inxtrat minn Watson Pharmaceuticals fl-2012 sar pjan ta' ristrutturar biex ikun hemm integrazzjoni aħjar taż-żewġ kumpaniji. Dan kien jinkludi tnaqqis bin-nofs tax-xogħol fuq ippakjar, inkluż dak li jsir f'Malta. Arrow Pharm indikat li kella problemi finanzjarji fl-impjant tagħha ta' ħalfar, partikolarment fejn jidħlu l-prezzijiet għolja tad-dawl u l-ilma. Waqt l-intervent tiegħu fuq Breakfast News, il-Ministru Cardona semma t-tariffi li n-negozji kienu mifnija bihom taħt Gvern Nazzjonalista. Tariffi li se jkunu qed jorħsu f'Marzu tas-sena d-dieħla, l-istess bħalma se jorħsu għall-familji minn hawn u ftit ġimgħat oħra.